Malta u l-Estonja ffirmaw ftehim li permezz tiegħu pajjiżna se jilħaq l-obbligazzjonijiet tiegħu fil-qasam tal-enerġija li tiġġedded. Fl-aħħar snin Malta għamlet progress kbir fil-ġenerazzjoni tal-enerġija rinnovabbli permezz tal-pannelli fotovoltaiċi. Ċifri tal-Eurostat juru li Malta kienet 2 punti perċentwali l bogħod milli tilħaq il-mira li sal-2020 10% tal-enerġija li kkonsmaw tiġi minn ejjun li jiġġeddu bħax-xemx u r-rieħ. Il-ftehim li se jassigura li Malta tilħaq il-mira Ewropea ġie ffirmat bejn il-Ministru għall-Enerġija Michael Farrugia u l-Ministru tal-Enerġija tal-Estonja Taavi Aas. Il-Ministru Farrugia qal li l-Gvern ħadem bisħieħ biex tintlaħaq il-mira Ewropea, iżda sostna li kien hemm diversi fatturi fosthom iċ-ċokon ta' Malta li waslu lill-Gvern biex jidħol għal dan il-mekkaniżmu ta' kooperazzjoni. Nirrikonoxxu li pajjiżna huwa żgħir u allura ċertu tip ta' produzzjoni bħal wind farms, bħal sistemi tiġġenera l-elettriku minn xmajjar, minn montanji li m'għandniex jillimitana ħafna f'dan l-iżvilupp, imma minkejja dan kollu, minkejja da challenges u żieda fil-popolazzjoni, żieda fit-turiżmu, l-affluenza tal-poplu Malti u Awċi, il allura qed juża aktar l-elettriku, wieħed jista' jgħid li ħankun qegħdin ma neħqux it-target bi ftit. Il-Ministru Farrugia qal li l-Gvern ser jibqa' jaħdem sabiex jiżdiedu l-pannelli fuq il-bjut ta' djar Maltin. Ħabbar li fil-ġimgħat li ġejjin se jitħabbru inizjattivi ġodda biex ikompli jissaħħaħ dan is-settur. Matul din is-sena sa nkun qegħdin naħdmu fuq skema ta' batteries il wieħed jista' jwaħħal ġewwa daru biex meta jkun hemm xemx kontinwa wieħed jista' jistorja f'dawk il-batteries. Min-naħa tiegħu il-Ministru tal-Estonja faħar il-ħidma ta' Malta fil-qasam tal-enerġija u fisem il-Gvern tal-Estonja għal jħossu onorat li qed jgħin lil Malta. For small countries it's very important that they are working together because we have quite a similar problems. We are in the side of European Union. Small countries, so I think we must work together. F'messaġġ li xandar waqt il-konferenza, il-Kommissjoni Ewropea permezz tal-kap tat-taqsima tal-enerġija rinnovabbli Paula Abro Marquez laqet dan il-ftehim. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.